Il-ħadd it-tajjeb. Illum 6 ta' Lulju nilqakom għal din il-quddiesa mill-Katedral ta' San Pawl ġewwa l-Imdina fejn ser issir quddiesa feluq l-20 anniversarju mill-mewt tal-Papa Ġwanni Pawlu II u feluq il-35 anniversarju mill-vista pastorali tiegħu f'Malta. Imexxi din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Kapitlu Metropolitan bis-sem tal-Fondazzjoni Kulturali ta' Papa Ġwanni Pawlu II. Din il-fondazzjoni twaqqfet b'tifkira ta' San Ġwanni Pawlu II u wieħed mill-għanijiet ewlenin tagħha hu li tlaqqa nies b'diversità kulturali permezz ta' avvenimenti varji. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. I would like to greet a group of young people from the United Kingdom, the Woldingham School Choir. Thank you for your presence as we celebrate this Sunday Mass today. Insellem ukoll lill-Kappella Mużikali
tal-katidral tagħna. Flimkien se joffrunna il-mużika u t-talb għax min ikanta jitlob doppjament. Waqt din qudiesa li fiha wkoll nixtiequ nfakru il-preżenza ta' San Ġwan Pawlu II fil-Gżejjer tagħna fl-1990 u fl-2001 fl-okkażjoni anke tal-20 anniversarju mill-mewt tiegħu li ġrat fit-2 ta' April 2005. Ħuti narfu ħtietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
nitolbu. U Alla inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi ibnek ċekken lilu nnifsu. Imla li l-fidili tiegħek ferħ qaddis u għatijena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jissaltam fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ifirħu lil Ġerusalem, tennew biha, intom il-kol ħbib tagħha, aqbżu bil-ferħ, intom il-kol li qsamtu swit il-qalb magħha. Hekk intom terdaw u tiġbaw minn sider il-faraġ tagħha. Terdaw u titaxqu mis-sider mimli tagħha. Għaliex dan jgħid il-mulej? Arani, se nifrex fuqha is-slim bħal xmara u bħal xmara tfur il-ġid tal-ġnus. U intom terdaw u fuq id-dirajn tintrefaw u jżelu bikom fuq l-irkubtejn. Bħalma qom tfarraġ lil-bina, hekk jiena nfarraġ lilkom u f'Ġerusalem titfarġu. Taraw u tifraħ qalbkom u għadamkom bħal ħaxix iħaddar u jarfu fil-qaddejja tiegħu id il-mulej. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lil Alla.
Eluq tal-ittra li San Pawl Apostolu kiteb lil Galatini. Ħuti ngħid għalija ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Siedna Ġesu Kristu li beħ id-dinja hija msalba għalija u jiena għad-dinja. Il għaliex biċ-ċirkonċiżjoni jew mingħajrha xejn ma hemm ta' siwi, ħlief il-ħolqien ġdid. U daw kollha li jimxu fuq din ir-regola, is-slim u l-ħnina fuqhom u wkoll fuq Iżrael ta' Alla. Millum il-qudiem ħadd m'għandu jħabbatni iżjed, jiena nġib f'ġismi il-marki ta' Ġesu. Il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu tkun magħkom ħuti. Amen. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Għarim l-Evanġelju skont San Luqa. Gloria lilek. F'dak iż-żmien, il-mulej għażel 72 oħra u bagħathom tnejn qablu f'kull belt u post fejn kien se jmuru. U qalilhom, il-ħsad huwa kbir, imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela l-sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Morru, araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lill-pub. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas riq u fit-triq isselmu lil ħadd. Fid-dar fejn titħlu l-ewwel għajdu is-slim li din id-dar. U jekk fiha jkun hemm min iħobb is-slim, jixtrih is-slim tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għandik il-familja u kulu u jxorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja għall-oħra. F'kull belt li fiha tmorru u jilqgħukom kulu dak li qegħdulkom qudiemkom. Fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom is-saltna ta' Alla waslitilkom. Imma l-belt li fiha titlu u ma jilqgħukomx, uħorġu fil-pjaċezz tagħha u għejdu sat-trab ta' beltkom infarfru minn marġlejna u nħalluh għalikom, imma kunu għafu dan is-saltna ta' Alla waslet. Ngħidilkom li dak il-jum ikun eħfef għal Sodoma milli għal dik il-belt. It-72 jerġgħu lura ferħana jgħidu mulej ix-xjatin ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek. U għalilhom iva jiena kont narah li x-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Araw, tajtkom is-seta li tirsu fuq is-sriep u skorpjuni li telbu kull qawwa tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmlulkom. Madankollu mhux b'dan ifirħu l-ispirti joqogħdu għalikom,
imma ifirħu għax għandkom isimkom miktub fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej tifji. F'dawn il-ħdud ta' din is-sena matul is-sena qegħdin naqraw il-Vanġelu ta' San Luqa. San Luqa huwa ħabib tagħna l-Maltin u l-Awċin għaliex fiż-żewġ kotba li kiteb il-Vanġelu u l-Atti tal-Apostli isemmina kif isemmi wkoll ir-rakkont tal-miġja ta' San Pawl fostna. Grati ħafna lejn dan l-Evanġelista li kien tabib Luqa li wkoll huwa evanġelista missjonarju fil-Vanġelu fl-Atti tal-Apostli. San Luqa jagħtina riflessjoni dwar il-missjoni ta' min jieħu sehem dak kollu li ġabilna Ġesu. U fil-Vanġelu tal-lum huwa l-mulej stess li għażel 72 barra 12 li kien sejjaħ biex ikun ħafna qrib tiegħu u jibatom 2 f'kull belt u post fejn kien se jmuru. F'din is-silta tal-Vanġelu ta' San Luqa mill-kap 10 għandna ftit regoli tal-appostolat, tal-missjoni ta' min hu mibgħut. Il-kelma apostlu mill-Grieg apostolejn tfisser li tkun mibgħut. Hekk ukoll il-kelma missjoni ġejja minn missus, mill-fatt li xi ħadd ikun mibgħut biex jagħmel xi ħaġa jew jagħti aħbar. Nistgħu ngħidu li tkun apostlu tfisser ukoll missjonarju. Waħda hija kelma ġejja mill-Grieg u l-oħra ġejja mill-Latin. Imma x'inhija ir-regola għall-missjonarju? L-ewwel nett Ġesu jgħid li il-missjonarju jew l-apostlu huwa ħaddiem fl-għalqa tal-ħsad. Mhux bil-fors dak li qed taħsad żrajtu inti, imma mibgħut għall-ħsad. U l-mulej jgħid il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. U allura jgħidilna l-ewwel nett biex nitolbu. Itolbu mela lil sit il-ħsad. L-ewwel regola tal-apostlu l-missjonarju huwa li jidħol fil-misteru tal-għaqda tiegħu mal-mulej fit-talb. Itolbu mela lil sit il-ħsad. It-tieni regola hija li ma tittebendix fuq il-forzi u l-kapaċitajiet tiegħek. Ġesu jgħidha b'mod ħafna konkret, la tieħu magħkom il-but, ġifieri tiddependi fuq il-flus, la ħorġa lanqas qrieq, imma tkun determinat, il-missjoni mhix tiegħek hija tal-mulej, tiddependix fuq il-ħiliet tiegħek innifsek. Imma fl-istess ħin il-mulej għandu bżonnok. U x'inhi l-missjoni? L-ewwel nett tinġabar fit-tislima li l-mulej jgħid u jgħallem lill-missjonarji. Fid-dar fejn titlu l-ewwel għajdu is-sliem lil din id-dar. Li aħna nxerdu l-paċi ta' Ġesu. Il-paċi fil-qalb, il-paċi bejnietna, il-paċi ma' Alla. Din il-missjoni ta' kull wieħed u waħda minna. U għandu espressjoni sabiħa Ġesu, jekk fiha fid-dar ikun hemm min iħobb is-sliem, jistrieħ is-sliem tagħkom fuqu. Kemm hi sabiħa din l-espressjoni tiġbor il-missjoni tal-Knisja tal-familja ta' Ġesu li mhux biss inwasslu l-paċi, imma niltaqgħu ma' nies li jħobbu sliem, li jħobbu l-paċi. Il-mulej ukoll jafżana
li l-missjoni tagħna hija missjoni ta' fejqan. Il-fejqan tar-ruħu tal-ġisem aħna niċċelebraw fil-qrar u fid-dilka tal-morda, imma wkoll fl-eżorċiżmu is-seta fuq il-ħażen fuq ix-xitan. Ġesu jafżana wkoll li jista' jkun hemm min ma jilqaniex. Jippreparana li mill-missjoni mhux se tkun dejjem suċċess. Se jkollha wkoll il-mument tal-falliment. Ikun hemm bliet li jilqgħukom, imma jkun hemm ukoll min ma jilqakomx. Il-belt li fiha titlu ma jilqgħukomx, intom aċċettaw il-fatt li ma laqgħukomx u morru x'imkien ieħor. Imma min ma jilqax is-slim ta' Ġesu ikollu wkoll jerfa' il-konsegwenzi li jażelu. Ta' min nifhmu din l-aħwa. Jekk jiena warrabt il-paċi li jagħtini l-mulej, il-paċi miegħi nnifsi, il-paċi ma' ħuti, il-paċi ma' Alla. Naf għal liema konsegwenzi se nidħol għalihom, kultant narawhom qudiemna l-aħwa. Ejjew naħsbu f'din l-opportunità li jagħtina l-mulej. Id-dixxipli jerġgħu lura għaliex raw il-qawwa tal-isem ta' Ġesu, jifirħu bil-qawwa tal-isem ta' Ġesu fuq il-ħażen. Imma jgħidilkom mhux għalhekk ifirħu. Għaliex il-missjoni tista' jkollha suċċess u tista' wkoll tkun falliment. Ifirħu li jisimkom huwa ma' dawk li qed jippruvaw ikunu ma' Ġesu, miktuba fil-ktieb tas-Saltna. I would like to greet our friends from the United Kingdom. Thank you for being part of this Mass in Maltese, a very ancient language, which is Semitic. Thank you for bearing up with our fireworks. You see, we celebrate festas around the islands, and they happen to be very noisy at times. In the Gospel today, Jesus invites 72 disciples to join him in his mission. Apostle comes from the Greek, to be on a mission, to be sent, but also mission comes from the Latin missio. They have the same meaning but different roots from the Greek or from the Latin. We Christians are people on a mission. We are sent by Jesus. And the main purpose of this mission is to bring message, the good news of peace. He tells us, wherever you go, your greeting should be, peace be with you. Peace with ourselves, among ourselves, peace with God. He also warns us that our mission may not always be a success. He warns us that we may be rejected, that our mission may at times be a total failure. And so when the disciples return and say, it was a good thing, we saw the devil also subjected to the strength and power of your name, Jesus, tells them that's not why you should be happy. You should be happy because you did what you were called to do, you did your best. And that is what should bring us comfort. Thank you for sharing your music with us today. Thank you for bearing the heat of the islands of Malta in the summer, but also welcome to the islands of St. Paul. I know that you're going to Gozo as our sister island. We're celebrating a great and saintly Pope, St. John Paul II. I would like to thank this JP2, the St. John Paul II Foundation, for making your visit possible and for inviting you to be with us today. Now we'll stand up for the creed, obviously in Maltese. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna.
u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu għal paċi fid-dinja. Fl-ewwel qari smajna ħafna drabi li Ġerusalemm hija belt tal-paċi, kemm nixtieq li dan il-kliem ikun veru f'dawn il-jiem, li jkun hemm il-paċi f'Gaza, fis-Sirja, f'Iżrael, f'tant postijiet tad-dinja. Ejjew nitolbu għad-don tal-paċi, nitolbu. Il-lejla l-Papa jibda ftit vaganzi Castel Gandolfo, nitolbu ħafna l-jun 14 u nitolbu fuq l-interċessjoni ta' Papa Qaddis San Ġwan Pawlu II, nitolbu. Nitolbu għal kull wieħed waħda minna biex f'dan is-sajf mhux biss insibu mument ta' mistrieħ, il-mulej iħarisna minn kull denni tar-ruħ u tal-ġisem, nitolbu. Nixtieq insellem il-morda tagħna, il-dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom, lill-anzjani tagħna. Nixtieq ukoll insellem lil dawk li qegħdin fil-faċilitajiet korrettivi tagħna, l-ħabs, biex il-mulej jkun il-faraġ u l-għajnuna tagħhom, nitolbu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija saffina u tagħtina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lil ħajja tas-sema
bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna, u ta' kuljum inħossu fuqna t-tjiba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem, inti tajtna r-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil Ġesu mill-imwiet u bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għajt. Għalhekk irrodulek ħajru flimkien mal-anġli nxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda ntennulek. Għaddis tassew int mulej inti l-għajn ta' kull nusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati għal ħobs ratti l-ħajr qasam ta' id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr ta' id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxedda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem
flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Ġwan Pawlu t-tieni u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Se nitolbu l-missierna, kulħadd jitloba bil-lingwa tiegħu. We will pray the Our Father now. I would invite each and everyone to pray the Our Father, the Lord's Prayer, in their own language. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslibu l-għaqda li jint trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Issa li mtlejna b'dajnuna kbira nitolbuk mulej biex dejjem tatina d-dom meħtieġ għas-salvazzjoni tagħna u qatla ma nieqfu nfaħruk bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja l-ewwel nett il-Kappella Mużikali tal-Katidral immexxija mill-Fader Aurelio, grazzi ħafna tal-mużika li dejjem tagħtu mużika sabiħa u spiritwali ħafna. We'd like to thank you, young people of the Woldingham School Choir. Thank you for being with us and for helping us to pray. This Mass is transmitted all in our households on TVM, so your voice, your music, your prayer today reached many hearts. Thank you for being with us. Nawgura lil kulħadd il-ħadd it-tajjeb, mod speċjali lill-morda tagħna, lill-anzjani, lil dawk li segwew. Nirringrazzja ħafna lil TVM ta' din l-opportunità li tatina kull nhar ta' ħadd u kull jum mhux kull nhar ta' ħadd biss. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina, feluq l-20 anniversarju mill-mewt tal-Papa Ġwanni Pawlu II u l-35 anniversarju mill-vista pastorali tiegħu f'Malta. Mulej, żomm idejk fuqna, tina l-qawwa biex nieħdu ħsieb ta' xulxin, speċjalment ta' dawk li l-aktar għandhom bżonn tagħna. Mulej, għamel li bħala poplu nibqgħu dejjem nażlu l-ħajja u mhux il-mewt, anki f'mumenti diffiċli ta' ħajjitna. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.